Sewa hawnhekk qiegħed issa fi triqtej lejn il-frontiera mal-Ġorġa, dan huwa raħal jismu Ħanak. Għandi kemm tajt il-fuel li bla dubju hija l-aħħar wafqa tiegħi jew petrol station oħra bis-Swid. Aħjar xtajt daqsxejn ilma wkoll, issa nistru aktar tard. Dalgħodu tlaqna jisu xi l-ħabta ta' 8:15 wara laħat il-breakfast. Kelli raqda pjuttost tajba, mentalment kont iktar preparat. Il-bieraħ ċekkjajt li għandi l-mappa ta' Ġorġa up and running. Supposti edha okej, se naraw, u l-GPS. Dalgħodu kien pjuttost frisk. Naħseb tlaq temperatura ta' jisu 11 grad Celsius, jew ħafna iktar, żgur li kont qed insuq kienu 14. Bħalissa l-ħin huwa 29 ġewwa Turkija, Malta jkunu 28 qabel. Badna l-vjaġġ bil-mod il-mod, ix-xenarju huwa kien simili għal dak li qed taraw bħalissa madwari. Kif qed feċevol ħafna sob temperatura għal inqas għalija. Irid nistqar li minnhom idea kienu kesħuli u għalaqt iż-zippers tal-kmiem tal-ġaketta u anke il-polz. X'imbagħad wara ċertu ħin ovvjament xorta tiksaħ. Tibda jdejqek, però jiena li hija temperatura komda ħafna. Hekk għax jgħid li bez dawn l-affarijiet naturalment. Ix-xenarju huwa dejjem ikkaratterizzat minn l-atmosfera, villaġġ żgħar ta' ftit nies. Gustajt il-ġuvni li tan il-petrol hija żewġ kelmiet bl-Ingliż u dejjem b'xi mod naslu għal xi diskussjoni qasira ħafna u offrew li anke t-te, apprezzajt. It-triq minn ftit kilometri law di ġiet għalli fuq badniex niġru fuq il-motorway. Però naturalment issib dawn il-besti fis-sens mhux offensiva l-kelma li daħlin bħalissa mill-naħa tal-Ġorġa jew nkella kif isibu aħjar hawnhekk il-proprju isem tagħha Ġurġistan. S'issa dalgħodu għadna waqafna fl-ebda roadblock. Kull ma kien hawn xi ħaġa istikraw għall-pulizija jekk eżatt tifrex mill-petrol station, però ignorawni. Naraw se nsibu issa darba sa mal-frontiera, mhux qed nistenna li ħajkun hemm xi xabaġen. Jalla neħelsu kmieni għax irid neħles iċ-ċitazzjoni li għandi mhux iktar laqas waħda żgur li naf. U mbagħad la darba tħol il-Ġorġa jkollu nidħlu l-insurance u mmexxu minn hemm issa nara neqdewx bil-kard jew neqdewx bil-ftit euros li għandna jew dollari. Bassir ta' temp ma kienx suppost li hemm xita, però qatt ma tista' tgħid f'daw iż-żoni fejn hawn il-muntanji. Żgur li qed nara huwa sħab fuq dawk il-muntanji jew għoliet. Hawnhekk ninsab ħanaraw daqsxejn l-elevazzjoni ta' 2000 metru. Ġifieri li kostantament insuq dak tip ta' altitudni qabel ma wasal Kars kont qiegħed 1750 metru fuq mill-ilma u dal-aħħar dal-ilma 2000 metru fuq. Ġenna tal-art dej l-infern li kont fih ftit tal-jiem ilu
mal-frontiera mal-Baħar Mediterran. U kif darba tidħol ix-xemx il-frisk inħass iktar. U anke r-riħ. Issa. Però daw ix-xjeni jiena qatt ma niddejjaq narhom. Għalija b'rispett kollu ġifieri li ngħix gżira u mumkin nħobb il-baħar sa ċertu punt imma għalija di tibqa' on top. Daw il-kuluri ganġu daw it-toroq suqet jaqtaw bejniethom dak l-għolijiet sħab. Jekk kif inhu bħalissa t-temp huwa ideali. Mela hawnhekk ninsabu ġewwa Damal, il-villaġġ li jmiss. Petrol station però jidher li mhux qed nara market jew nkella take away x'inhu. Ma ġara xejn. Breakfast ħadna diġà, fimni m'iniex bilax lanqas kemm bixir dil-biċċa il-bini għandu daw il-kuluri jekk pastelli m'aktar minn kollox jekk dak l-isfar, dak il-blu. Huma żbieħ. U ovvjament kif huma sitwati bejn natura jaqtaw pereżempju anke l-moskejja taraw dak il-pastell blu, kuluri vivaċi u li jitħaltu tajjeb mal-ambjent. Posof tajjeb mixin fid-direzzjoni tajba. Wara Posof tiġi l-frontiera. Posof 34 km ieħor, teknikament illum kieku rid nasal anki Tbilisi, però ovvjament xorta hemm daqsxejn ta' distanza mhux ħażin. L-idea oriġinali kienet li nidħol Batumi, ġifieri jiġi man-naħa ta' fuq tal-Ġorġja mal-Baħar l-Iswed. Però bid-femti ħadd minn hawn Batumi mhux xejn speċjali fis-sens huwa post kollu binjoli, skyscrapers, li hemm interessanti hemm monument partikolari, monument pjuttost imdaqqas ta' maraw raġel u daw jidħlu ġa xulxin bħala intersection. U l-Ġorġa qed nistenna li nara jew naraw issa flimkien ma' Marti daw it-tip ta' xjeni. Ma nafx hekk ma notajtux, però hawnhekk daqsxejn iktar ħadrani. Mhijiex daqshekk aridu ġifieri il-ħaxix diġà beda jitla', beda jħaddar. Sinjal li hawnhekk diġà għamlet ix-xita matul dawn l-aħħar jiem jew ġimgħat. Trikki tifhem lilek il-kamera hi. Alla volja insomma hawnhekk kollha tnaqqas bil-forsi isek. Xi ġmiel. Posof 20 km ieħor. Tlajna l fuq issa 2500 metru bl-eżatt. U x-xena kompli tisbieħ, però naturalment it-temperatura sa hawnhekk kesħet ġmiela. Mela hawnhekk għandna Posof. Nixtieq fl-ixkun ilma minn hawn u nipproċjedu. Xajna fl-ixkun ilma u żewġ biskit. Kienu wara 10 tat-Turkija. Hotel ukoll. U Posof ħriġna wkoll. Hawnhekk issa nżilna għal 1500, veri nżilna differenza ta' 1000 metru f'daqqa, ovvjament id-differenza fit-temperatura tinħass notevoli. Mela jidher illi
finalment wasanna mal-frontiera għan naraw daqsxejn. Okay. Immigration? Immigration. Ay, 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 ay. Bye bye. Good day. No, no. Okay. Not a petrol station. Good morning. Insurance. Insurance. Bike insurance. Sir. Securta. Securta, yes, Securta. Here? Larry, carta. Carta. Ah, okay. Thank you. Nista' ngħidilkom li meta twaqquni bħal uffiċjalment il-Georgia. Ajma, dak kollha kemm it-Turkija hija differenza. Mela daqsxejn update. Mela t-Turkija domni narabu ftit. Daħan il-pulizija bil-dissima xkellu Afrika Twin. Hemmhekk bdejna mal-ewwel il-qawli il-Ġorġani, xena tal-ġen. Palissa biex tiqdas malaj għal-studni ta' 2230. Temperaturja pjuttost waħda komda sħuna, bil-parti. Għanzi palissa għana x'ngħidlek il-verità l-kedda li dawn it-torok. Insomma, mex tagħmel, m'hemmx xi ordni waħda kif tagħmelhom l-affarijiet. Mela ħa naraw jekk is-sitwazzjonijiet made in Italy. Ħa naraw jekk is-sitwazzjoni hawnhekk tippreżentax ruħ aħjar minn dik tat-Turkija. Honda qed jgħid dur ma' roundabout. Right, ħeġġeġ xi ħadd u jaħdem xi ħadd thank you. Mela, ngħaddu minn hawn sa fejn qed jiena. Aha. Jgħid lil hawn. Ħaġa li rajt fil-bidu. Sa minn hawn. Wow, كارتير مان مازال هنا راه
Però ma naħsibx il-temperatura edha hawnhekk. Ngħid ma nirdu l-isfel. Sew għandewra. Għalaw daqqa ta' trakk. Daru dan huwa safejna fjena.